Mistoqsi għaliex din is-sena ma għamilx dokumenta qabel il-budget kif il-Partit Nazzjonalista ilu jagħmel sa minn żmien Simon Busuttil, Bernard Grech staqsina biss jekk tas-sena l-oħra kienx bil-Malti jew bl-Ingliż. Fil-fatt ftit minuti wara li nqara l-budget tas-sena d-dieħla, mistoqsi jekk dan ifissirx li l-Partit Nazzjonalista mar mill-ħażin għall-ar, Bernard Grech wieġeb biss hekk. Iftakar jekk kienx bl-Ingliż jew bil-Malti s-sena oħra pre-budget dokumentana. Dak il-pre-budget kien bl-Ingliż u żbalji kellu kemm trid, tant li anke l-medja indipendenti kienet iddeskrivitu bħala mess u mimli tgerfix. Fil-fatt minn barra l-iżbalji li kellu, bosta kienu nnutaw anke l-miżuri kkupjati li kien jinkludi mill-imsieħba soċjali. Iżda mistoqsi jekk kienx għalhekk li din id-darba m'għamlux għalilna biss li l-budget hu relevanti. Il-budget huwa relevanti. Sa dan it-tant li l-Kap Nazzjonalista staqsejnieh ukoll għaliex ibbojkottja l-ftehim storiku mal-imsieħba soċjali dwar il-paga minima nazzjonali biex minn Jannar li ġej tiżdied b'21 € fil-ġimgħa. L-imsieħba soċjali qablu l-erba' u ffirmaw is-sibt, iżda Grech ma marx mingħajr ebda raġuni valida. Ovvjament jiena bla dubju nattendi kull fejn inkun nista' nattendi. Meta fl-2017 kien iffirmat ftehim simili, l-eks kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien attenda.